Ejjew Karkariżi ningħaqdu f'dal-ġranet sbieħ. Ninsew żmien diffiċli bit-tama li għaddejnieh. L-ostakli nelbu żgur ħarsitna fil-futur. Naħdmu b'serjetà ħansaħħu dis-Soċjetà. Fih dan l-ewwel banda tal-Għama hawnhekk qegħdin. Storja li bdiet fl-1865. Minn dakinhar sal-lum lura ma ħarisna qatt. Kattarna l-kultura spikkajna fl-artiġjanat. L-ewwel kolleġjata f'pajjiżna aħna l-ewlenin. Bażilka Minuri dil-ġawhra bija mkabbrin. Ġie il-patruna kemm nagħmlu festi kbar. Għal Santa Liena minn qalbna nagħtu l-aħjar. Determinati